Il-Gvern qal li l-fatt li l-American University of Malta ingħatat il-liċenzja biex tibda topera minn pajjiżna bħala università hija konferma li l-proġett huwa fattibbli u ta' suċċess. Fi stqarrija sostna li l-proċess indipendenti ta' skrutinju wiesa ikkonferma kemm hu realistiku u vijabbli l-pjan tal-Gvern li jwettaq il-proġett tat-tieni università f'pajjiżna. Il-Gvern fakkar li kien mill-bidu konvint mill-idea tal-Università Amerikana f'Malta u għalhekk ma kellu ebda diffikultà mill-evalwazzjoni dettaljata li għamlet b'mod indipendenti fl-aħħar xhur il-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Ogħla. Qal ukoll li d-deċiżjoni tal-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Ogħla tmeri l-biża' li kien hawn min prova jnissel fuq dan il-proġett. Kien żbaljat min qal li din l-istituzzjoni mija qatt se tkun kapaċi tissejjaħ bħala università. L-istess kif kien żbaljat min qal li l-Gvern qed jaġġel il-proġett u japprovah taħt liġi iktar laxka. L-AUM se tkun tista' tipprovdi d-doppju ta' dak mitlub mill-liġi biex tingħata liċenzja ta' università, jiġifieri 5 korsijiet f'livell ta' baċċellerat, kors wieħed ta' masters u 4 korsijiet f'livell ta' PhD. Il-Gvern huwa gburi li, kif qal fid-diskors tiegħu iċ-Chairman tal-Kummissjoni Martin Scicluna, din l-approvazzjoni tsaret b'mod trasparenti u professjonali. Wieħed jittama li biex tiġbor ġieħa l-Oppożizzjoni issa ma terġax tirreferi għal min imexxi l-Kummissjoni bħala paraventu, sostna il-Gvern. Fuq dan il-proġett il-Gvern fakkar kif sema l-idejat tan-nies billi konsulta fl-aktar studju bikri tal-investiment biex is-sit finali jinkludi 80% inqas mill-proposta oriġinali tal-art barra miż-żona tal-iżvilupp f'Witiline kif ukoll sit ġdid f'Bormla. Dan l-akbar investiment barrani għan-naħa t'isfel ta' Malta kien ikkaratterizzat ukoll minn studju ekonomiku ta' Gordon Cordina u studju soċjali ta' Joe Gerada u Marvin Formosa. Ir-riżultati tagħhom ikkonfermaw li l-proġett se jkollu impatt ekonomiku li jikkorrispondi għal żieda ta' 48 miljun euro li jitlaq għal 85 miljun euro fis-sena, ħolqien ta' 200 impjieg ġdid li jiżdiedu għal 470 impjieg ġdid, kif ukoll opportunitajiet ta' boros ta' studju għall-istudenti Maltin.